Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qal li Għawdex jinsab fiċ-ċentru tal-viżjoni tal-Partit Laburista għall-futur tal-pajjiż. F'Mass Rally fix-Xewkija Dr. Bela qal li l-kapitlu dwar Għawdex fil-manifest Int Malta jinkludi 100 proposta miktubin minn żgħażagħ ħawċin ħerqana li jieħdu lil Għawdex fil-livell li jmiss. U sostna li Għawdex għamel progress ekonomiku qawwi mill-2013 l-hawn u qal li llum l-ekonomija Għawdeċija laħqet il-biljun euro. Għal ukoll illum hemm aktar persuni jaħdmu f'Għawdex meta mqabbel ma' snin ta' qabel l-2013 u sostna li taħt Gvern Laburista Għawdex dejjem baqa' priorità. Dr. Bela qal li biex jitnaqsu l-effetti tal-insularità doppja, Gvern Laburista jrid iżid il-konnettività bejn Malta u Għawdex b'25%. Sema fost oħrajn rotot ġodda bi fast ferries minn lokalitajiet differenti, vapuri ġodda u interconnector bejn iż-żewġ gżejjer. Il-Prim Ministru qal ukoll li Gvern Laburista jrid jinvesti aktar fl-infrastruttura ta' Għawdex fosthom permezz ta' triq ġdida u skejl moderni mamra bl-aqwa teknoloġija. Dr. Bela refera wkoll għal pjan biex jinħoloq Digital Nomad Village f'Għawdex biex jattira esperti u startups digitali internazzjonali. Għalli dan għandu joħloq opportunitajiet ġodda żgħażagħ ħawċin. Semma wkoll il-pjan għal villaġġ għall-artisti u kreattivi ħawċin, kif ukoll villaġġ sportiv ġdid biex l-sportivi ħawċin ikollhom aktar faċilitajiet fil-gżira. Il-Prim Ministru sostna li ma tistax tmexxi pajjiż u ma tkunx tifhem fiċ-ċifri u l-istatistika. Saħaq ir-riżultati bħal tal-bieraħ tal-Kummissjoni Ewropea li sostniet li Malta għandha l-aqwa rata ta' tkabbir mill-Istati membri ma jiġux f'kombinazzjoni. Iżda x-Gvern Laburista ħa deċiżjonijiet kuraġġużi u proteġa lin-nies u lin-negozji.